Il-vuċi poetika ta' Henry Holland hija fost l-aktar vuċijiet distinti ta' snin design, anke jekk Holland ma kitibx f'volumi kbar. Fir-rokna li jmiss, se nwaslulkom aktar tarif dwar kitbitu. Henry Holland tweled fl-1957, trabba l-Furjana u huwa marbut ħafna fil-fatt mal-Furjana u ħut mill-iktar xogħlijiet importanti tiegħu bħal il-ġrieden, il-ġnien jirreferu direttament għal-Furjana, għal-ġnien tal-Argotti, il-Gotti. Studja l-Ingliż l-Università u gradwa fl-1978 u l-influenza tal-letteratura Ingliża tinħass mill-ewwel fil-poeżiji tiegħu, speċjalment ikolli ngħid fil-poeżiji tiegħu. Fl-1982 imbagħad ippubblika l-ewwel poeżiji tiegħu bil-Malti f'ġabra ta' poeżiji flimkien ma' awturi oħrajn li kien jisimha Nisġa. U mbagħad fl-1996 ippubblika dan ix-xogħol L-Artist ta' Trapis, xogħol li kif tistgħu taraw huwa xogħol verament żgħir li tieħu l-impressjoni li huwa x-xogħol ta' xi ħadd li għadu qed jibda jew ta' xi ħadd illi ma tantx kiteb, imma fil-verità il-konċiżjoni ta' dan ix-xogħol taħbi inċiżività kbira, taħbi sustanza kbira. Għax f'dawn il-ftit poeżiji li huma verament il-krema tal-krema biex ngħidu hekk, Henry Holland jiġbor l-ironija straordinarja tiegħu, l-attenzjoni tiegħu għall-ħajja ta' kuljum, għad-dettalji tal-ħajja ta' kuljum u minn awturi minn poeti bħal Philip Larkin u Seamus Heaney li jieħu mhux biss l-ironija, mhux biss din il-kwotidjanità, din l-attenzjoni tiegħu għall-ħajja għall-affarijiet iż-żgħar tal-ħajja ta' kuljum, imma anke l-ħila li minn dawn id-dettalji tal-ħajja ta' kuljum jara l-ironiji il-kbar tal-ħajja tagħna, tal-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna biex ngħidu hekk. Wara l-1996 meta ħareġ L-Artist ta' Trapis, bdew joħorġu mbagħad poeżiji u novelli ta' Henry Holland f'pubblikazzjonijiet differenti, speċjalment ippubblikati minn Inizjamed u allura fis-sena 2000 u fis-sena 2002 deru poeżiji bħal Is-Salvatur, Wirt, Forsi, imma deru wkoll in-novelli tiegħu il-Baqta, il-Ġrieden, l-Abbati. Bdejna naraw mbagħad il-lat ieħor tal-kitba straordinarja ta' Henry Holland. Il-fatt li huwa isem illi n-nies ma tantx jafuh, anke n-nies li huma midħla tal-letteratura Maltija, f'dan is-sens ma jfisser xejn għax Henry Holland huwa kittieb ta' sustanza kbira, huwa kittieb illi il-vuċi tiegħu tingħaraf mill-ewwel. L-ewwel darba li rajt lil Mintoff kont qiegħed nilgħab fuq l-għadba tad-dar. Filgħodu kmieni naxru li żar minn ħajt sa ħajt, it-triq kbar, ħomor nar. Is-Salvatur. It-triq tferfer bistennija. Ġej, ġewwa nebħet it-sija. Jien tnikkirt. Qasir bil-pipa ta' demmu l-laħam, ta' veru, ta' madwar għalenija. Viva s-Salvatur ta' Malta, viva l-Perit! Waqaf qudiem tax-xaħmija, tat-tewmija, ħabidej ċikku li jżomm xema qudiem wiċċu. ċikku beka, għanna ma ġiex. Aħna tfal ta' Borċ Olivier. Tsiti ġibditni miwedinti. Immala, temmat li Santa tar-Redentur, busu dak is-Salvatur. Diffiċli tidentifika kwalità waħda illi timmarkaħ biex ngħidlek, illi tażlu minn awturi oħrajn, għax naħseb li hemm numru ta' fatturi. Jista' jkun il-kwalitajiet straordinarji tiegħu jidhru f'poeżija, pereżempju bħal il-Ġnien, waħda mill-iktar poeżiji sħaħ biex ngħidlek tiegħu, waħda mill-iktar, mhux se ngħid maturi għax huma kollha poeżiji maturi ħafna,
li ħarsu ħafna lejn it-tfulija imma minn perspettiva verament matura. Matura mhux biss bħala bniedem, mhux biss il-viżjoni tiegħu hija matura, imma għandek ukoll il-kitba matura ta' bniedem illi verament ħadem fuq kull kelma, fuq kull virgola, fuq kull vers tiegħu b'mod attent ħafna. Tinduna mill-ewwel illi l-kitba tiegħu hija inċiżiva għax ir-relazzjoni tiegħu mal-kelma hija relazzjoni ta' rispett kbir, ta' dixxiplina kbira u fl-istess ħin relazzjoni maġika għaliex bil-poeżija jirnexxielu jagħmel dak illi awturi oħrajn, poeti oħrajn qablu naħseb jiena ma rnexxilhomx jagħmlu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.